Raymond u Ġenit kontu tgħixu fl-istess blokka. Raymond, inti aħna intervistajnik xi darbtejn jew 3 darbiet minn Ġunju hawnhekk meta kont ġewwa inti. Kont ġewwa ġew l-kċina. U rajt il-ġebel Ma kont wiċċi li l-ħajt li waqa' ma mbagħad dort li s-sink u nara bħal daw ġu l-kamra jixal. Għatsejjer it-tubu jindawwart wiċċi ma dak id-daw kien il-fili qed jinfetħu ifaqqal madu qabel kollox ma jtisu bħal madu qed jgħaddi daqqa fuq katuba. Ma nafx kienet dak il-ħossu wara ħafna tkissir u knaten jimxu fisom tal-ġebru, jinfetħu l-fili jimbasqu l-barra. Issa, inti għadda żmien, inti tbagħti bit-sokkor qed ngħidha bil-permess tiegħek u x'ġara? Lej tħossik Żdied li mort mat-tifla bl-istress. Ġifieri bl-inkwiet. Bl-istress bl-inkwiet jisu beda jżid. Mortu l-polikliniku u bagħad. L-poliklinika il-Furjan għamil formola għalli mor Mater Dei. Rak il-professur. Mater Dei mor il-professur. Għalli istansibu l-ak soddatlu ma jenalaw. Għalli għalaw. Ġej, l-għada professur u jinsajja minn kollox illi sajja għidli. U ħares l-insaqajk u għalli dika, għalli dika n-naxħuwa. N-naxħuwa ġiġi, għazgota faġiġi jirrevjeri. Għattu xinnaxħu, għalli saqajk. 50 sijat għamilt l-operazzjoni. Imma qabel nkomplu, jekk qed jarawna żewġ periti, l-iżviluppatur u l-kontrattur ngħidulhom di taf lilkom. Di saqajja taf lilhom. Qabel imorru jorqdu l-lejla. U l-kontrattur ma tallem xejn għax ħaffer taħt il-kamra tat-tifel. Ħafferaw, għamel ar ġu fiha, għamel ar illi jekk tiġi inti d-dar bil-jama u tagħmilha mal-art u tagħti bil-martelli hekk hemm taħt vojt. Issa hemm taħt dik il-kamra fiha żewġ solari oħra. U oħra. Aħna hawn minn għamela l-pulizija li ma kinux on disput waqt ix-xogħol tagħhom. Aħna meta kisser hemm dal-kontrattur, la kien hemm il-periti. U laqas l-iżviluppatur ma kien hemm. Għax immaġina kif tal-gaffa jekk qed jixxaqaq x'imkien qed tiġri xi ħaġa dak l-istorbju tal-gaffa kif se jisimgħu. Jekk hemm tal-gaffa waħdu qed taqta' fuq u toqgħod wkoll.